Tlet players ġodda l-konfront ta' Biberija li sitilab Malta nhar il-ġimgħa li ġej kontra il-Bulgarija. Defensuri Steve Bezzina ta' Valletta u Edward Herrera ta' Hibernians flimkien mal-midfielder Paul Fenech ta' Bulgaria huma mistenni li jagħmlu d-debut tagħhom fl-iskwadra A imexxija minn John Buttigiegs fil-Hibs Ground f'Kordin wara li kienu majta għall-ewwel darba mat-tim nazzjonali tal-kbar. It-tlet żgħażagħ li għalqu jew se jgħalqu 23 sena fil-ġimgħat li ġejjin kien qed ikollhom prestazzjonijiet pożittivi ma' klabs rispettivi tagħhom fil-kampjonat Premier. Kien għalhekk li għal xi wħud il-kollab tagħhom fit-tim nazzjonali minn Buttigiegs u Carmel Busuttil ma waslitx bħala sorpriża. Mument feliċi ħafna, ovvjament bħal kull plejer li jilgħab il-futbol li tkun majjat mat-tim nazzjonali hija xi ħaġa sabiħa. Tonħosni eċitat ħafna, però looking forward għalija ħafna. Fuwa moment sabiħ ħafna, ifisser ħafna wkoll. Meta tiġi majja tifhimni mat-tim nazzjonali, sinjal li tkun qed tagħmel xogħol tajjeb mal klabb. Sa jalla dak huwa speċi ta' huwa step kbir, però ovvjament fil-futbol dejjem biex titgħallem allura. Ovvjament li hawn fuq man-nazzjonal hawn players tajbin ħafna. Titgħallem, dejjem titgħallem mhux hekk. Sa jalla speċi ta' nagħti l-kontribut tiegħi mal-klabb ukoll. Jalla speċi ta' neqba' bdil forma li għaddi. Kontent ħafna għax il-prestazzjonijiet li qed nagħti qed jiġu nnotati u l-isforz kollu li nagħmel biex għat-training kuljum bħal-plejer ieħor Malti qed jiġu nnotatu u qed nieħu l-rewards tiegħu. Il-defensur laterali Steve Bezzina sar is-seba' plejer ta' Valletta majja fit-tim nazzjonali. Is-saħħa tiegħu fuq il-linja tax-xellug se tkun qed toffri l-coach Malti aktar għażliet f'din il-pożizzjoni fl-istess rwol ta' Slimis Ina Zoppardi u Sean Bajada. Ma' Valletta nipprova nagħmel l-affarijiet ħafna sempliċi, nobdu l-istruzzjoni tal-coach. Naħseb fl-aħħar mill-aħħar dejjem għamilt li stajt. Naħseb John Buttigiegs oġbu l-lop li kontet nilabu. Għal uħud li sem ta' Paul Fenech li nqas wieħed sorprendenti me' tliet membri l-ġodda fit-tim Malti. U dan wara li l-coach Buttigiegs ilu jsegwu l-viċin il-progress tal-midfielder ċentrali, partikolarment fl-aħħar żewġ staġuni kemm dam imexxi lill-Bulgarija. Nifhimni l-coach John Buttigiegs jaf il-logħba tiegħi, ovvjament is-sentej li għamilt jiġifieri u li għamilt miegħu tgħallimt ħafna. Speċi ta' dejjem anka bħala coach faħda ħafna ġifieri per relazzjoni miegħu tajba ħafna. Nista' ngħidlek nitni però naħseb anka l-prestazzjonijiet li għamilt ma' Bulgaria ġifieri dal-istaġun u l-istaġun li għaddiet naħseb li hija waħda mill-punt li ovvju tellani li għażilni. L-ex player ta' Malta Edward Herrera jaf ikun utilizzat kemm fir-rwol ta' fullback kif ukoll bħala midfielder fuq il-lemin. Dal-istaġun qed naraw li Herrera jilab f'dawn iż-żewġ rwol differenti mat-Champions Hibernians taħt it-tmexxija ta' Mark Miller. Isni mal-Hibs skont il-players li available għax kif taf intem ħafna ġejjin, ġifieri meta jkun hemm fullback eżempju jiġi Kevin Kassar, ġieli Poġġini mal-linja. Dissana wkoll lab fuq ix-xelluk ukoll kemm mal-linja u kemm fullback. Ġifieri skont ċirkostanzi skont kull logħba il-coach jaf fejn iħobb jilgħabni, fejn jaħseb li kapaċi nilgħab u nipprova nagħti l-100% tiegħu anywhere fejn jilgħabni ġifieri. Herrera itenni li sa mill-ewwel sessjonijiet tiegħu mat-tim nazzjonali diġà innota livell ogħla ta' futbol fost l-aħjar plejers tal-futbol Malti. L-ewwel net it-tempo ħafna iktar ogħli hawnhekk jiġifieri m'għandux x'aqsam. Mal-Premier League anka l-passing tal-ballun u l-one touch mal-li tieħu l-ballun tara tliet ta' plejers ġejjin fuqek. L-plejers hawnhekk tajb jiġifieri hemm ġej erba' minn tal-Hibs, jiġifieri ma sibx diffikultà biex ninaqqas mal-iskwadra. Sa naraw dil-logħba kif mmarru. Fenech tkellem ma' replay dwar l-atmosfera preżenti li teżisti fit-tim invista għall-partita ta' Biberija kontra il-Bulgarija. Bħala plejers jiena kollha nafhom jiġifieri. Minn daqshekk anka għaw atmosfera sabiħa wkoll. Jalla tepek u jekk tepek ovvjament jekk alla jrid jiġu r-riżultati wkoll. Indubjament il-partita ta' nhar l-erba se tkun waħda esperimentattiva għal-coach John Buttigiegs. Bis-supporters Maltin xorta waħda jittamaw
prestazzjoni u riżultat pożittiv wara t-telfa ta' 4 kontra il-Portugal. Il-coach dell-logħba jisab bħala esperiment qed jipprova players ġodda, diġa klub fadna tliet players ġodda jiena Herrera u Paul Fenech. Naħseb hekk inġibu riżultat tajjeb tkun xi ħaġa sabiħa lejna l-ġodda ovvjament u komplementa sħabna. L-avversari tal-Maltin għal-konfront ta' nhar l-erba' fallew li jikkwalifikaw għall-playoffs ta' tazza tad-dinja. Attualment il-Bulgarija jinsabu fi 23 post fir-rankings tal-FIFA u x-xali għadda temmew grupp 8 għall-kwalifikazzjoni ta' tazza tad-dinja fi 3 post, 10 punti taħt ir-rebbieħa tal-grupp l-Italja u 4 punti taħt l-Irlanda ta' fuq. Dan ifisser li għad tlet darba konsekutiva il-Bulgarija naqset il-kwalifika għall-istadju finali ta' din il-kompetizzjoni. Fl-aħħar logħba tal-grupp huma qelbu lill-Ġorġja 6-2 bl-attakkant ta' Manchester United u kapten ta' tim nazzjonali Dimitar Berbatov jiskurja hat-trick. Malta labet 8 darbiet kontra l-Bulgarija qatt ma rbaħna iżda f'żewġ logħbiet minnhom temmejna draw. Bl-aħħar partita tintlab 4 snilu f'taqali. U Malta konna ksibna draw prestiġjuż ta' 1-1 fl-aħħar partita ta' Horst Hees bħala coach nazzjonali.